fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. L-Quddisa tal-lum nofruha għal familja Costigan, Mikaj u Mifsud. Ħutijew narfu ħtijietina biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Ġwakkinu Sant'Anna, il-ġenituri tal-Verġni Imqazza Marija. Ħutijew narfu ħtijietina biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Mister qaddis, barra li ħlaqtna tajtna l-possibilità biex nikbru fl-imħabba tagħna lejk, imlina bil-preżenza u l-imħabba tiegħek mulej ħnina. Kristu, inti l-ħabib tagħna, ma tmexxinix mit-traqat ħżiena, anzi permezz tal-kelma tiegħek twassalna biex narfu t-triq il-verità u l-ħajja. Kristu ħnina. Spiritu qaddis, kull sforz u kull ħila li nagħmlu aħna biex nikbru fl-imħabba tagħna lejk tibda minnek u tintemm fik. Tina l-grazzja li nemmnu iktar fl-ispirazzjoni tiegħek mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu mulej Alla ta' missirijietna, inti ħtart lil San Ġwakkinu u lil Sant'Anna u tajtom il-grazzja li minnhom titwiletom ibnek magħmul bniedem bit-talb tagħhom għamel illa aħna niksbu s-salvazzjoni li jintwiet lil poplu tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. Il-ġemgħa kollha ta' Ulied Iżrael refgħu it-tienet tagħhom minn Elim u fil-15 jum tat-tieni xahar minn ħruġhom mill-art tal-Eġittu waslu fid-deżert ta' Sin li jinsab bejn Elim u Sinaj. Fid-deżert il-ġemgħa kollha ta' Ulied Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aaron. Ulied Iżrael qalulhom: mhux li mitna bit il-mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna niklu ħobs bix-xeba. Ħriġtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġoħ din il-ġemgħa kollha. Il-mulej imbagħad qal lil Mosè: ara sa nibgħatilkom xita ta' ħobs mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun jeħtieġ għal ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Fis-sitt jum imbagħad meta jkunu jħejju se jieħdu magħhom qisu li jkun darbtejn aktar minn dak li jiġbru kuljum. Mosè imbagħad qal lil Aaron: għid lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael: ersqu quddiem il-mulej għas-samad gergir tagħkom. U kif Aaron kien ikellem lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael u ħarsu lejn id-deżert hemm l-glorja tal-mulej deret fi sħaba. U l-mulej kellem il-Mosè: jien smajt il-gergir ta' Ulied Iżrael, kellimhom u għejdilhom: fil-għaxija tieklu l-laħam u fil-għodu tixbgħu bil-ħobs u tkunu tafu li jiena l-mulej Alla tagħkom. U ġara li fil-għaxija deret qata sommin tittajjar fil-għoli u għattit it-tienet kollha u fil-għodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tienet. Meta din in-nida qabet fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqieqa qisha ġlata fuq l-art. Malli Ulied Iżrael raw dan dew jgħidu wieħed il-ieħor: manu, għax ma rfux x'inhu. Mosè qalilhom: dan hu l-ikel lill-mulej tagħkom biex tieklu. Il-kelma tal-mulej. Ta'hom il-qamħ mis-sema. Ġarbu lill-għoli f'qalbhom billi talbuh li kelli xtaqu. Tkellmu kontra Alla u qalu: jista' Alla jħejji mejda fid-deżert? Flimkien ta'hom il-qamħ mis-sema. Imma hu ordna sħab fil-għoli u fetaħ bwieb is-smewiet u x-xita tal-manna bagħtilhom x'jieklu. Ta'hom il-qamħ mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobs tal-qalbenin ikel bix-xaba bagħtilhom.
tella r-reħ il-vant fi smewiet, ħareġ ir-reħ isfel b'qawwietu. Xita tal-aħam patrabbatilhom, safar par-ramel tal-baħar, u waqqahom f'nofshom tinet tagħhom madwar l-erejjex fejn kienu jagħmru. Nitlobkom tqumu bil-wifqa. Iż-żerrija hija l-kelma ta' Alla, min jiżraħħa hu Kristu, min isiba jikseb il-ħajja ta' dejjem. Xi żerrijat waqgħu far tajba u għamlu l-frott il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar mar f'xatt il-baħar u qagħad bil-qiegħda hemm u nġabru madwaru folu l-kbar ta' nies li kellu jitla fuq dajsa u jinżel bil-qiegħda fija. In-nies qagħdu l-kol wieqfa fuq ix-xatt u beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabboli u qalilhom: darba wieħed bidwi ħareġ jiżra u huwa jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija ġew la safar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Iżda mbagħad telet ix-xemx u nħarqu nixfu għax ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom, imma oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott minn 100, minn 60 u minn 30. Min għandu widnejh ħajjisma' il-kelma tal-mulej. Din it-13 l-erba tal-Madonna sa nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq it-tagħlim sabiħ li hemm marbuta madwar it-titlu tal-Madonna Għajnuna tal-Insara. Din it-tifkira tal-Madonna Għajnuna tal-Insara li hija ħafna rejb tal-Kongregazzjoni Salezjana tiġi ċelebrata fl-24 ta' Mejju u tfakkar ġrajja partikolari fl-istorja tal-Knisja meta allura il-Papa Piju VII kien imkeċċi minn Ruma u reġa' lura dakinhar tal-24 ta' Mejju tal-1814 u allura waqqaf dejn it-tifkira tal-Verġini Marija Għajnuna tal-Insar. Iktar tard San Ġwan Bosco xta' illi din tkun il-patruna tal-Ordini Salezjan għaliex kellu qima speċjali lejn il-Verġini Marija li spiss jgħid li kull ma għamel mhux hu għamlu iżda wettqitu il-Madonna Għajnuna tal-Insara u kienu li mexxa din id-devozzjoni fil-Knisja u anke fil-kongregazzjoni tiegħu. Fil-prefazzju ta' din it-talba għażiża insibu dan it-tagħlim sabiħ. L-ewwel waħda Marija l-om tagħna l-koll għaliex int għamilt il-Verġini bla teba Marija ibnek u Għajnuna tal-Insara. Din hija xi ħaġa kbira għax barra l-om tagħna ta' fuq dil-art il-mulej tagħna oħra fis-sema biex tieħu ħsiebna. U aħna biex inqablu ftejt x'ħajkun il-ħidma tagħha bil-fors induru għall-imħabba li rċevejna minn għandhomna l-għażiża. Dil-lom tas-sema speċjalment fil-qasam spiritwali għajnejja il-ħin kollu fuqna biex ma naqgħux fit-tfixkejn illi niltaqgħu miegħu. It-tieni talba illi nagħmlula biex imħarsin minna l-insara bla biża' niġġieldu l-ġlieda tal-fidi. Il-mixja tal-fidi hija kumbattiment. Kollox huwa kumbattiment. Anke min jiġri wara l-għana tad-dinja, kumbattiment ukoll. Għax irid ikisser rasu fuq il-ħafna kontijiet u fuq il-ħafna ħsibijiet illi jiġi bit-taħbit tad-dinja. Imma jekk aħna nitħabtu għal ħwejjeġ tas-sema dak għad insibuh. U jekk għad nitħabtu għal ħwejjeġ tad-dinja biss dak nitilfuh. U din hija il-konsiderazzjoni li l-Verġini Marija nitolbu għallum biex lilna tenna ħalli niġġieldu l-ġlieda tal-fidi magħna nfusna mhux mal-oħrajn.
mar-rieda tagħna biex inrażnu bir-rieda tagħna ħalli toqgħod għar-rieda ta' Alla. Għax ir-rieda tagħna diffiċli taċċetta l-kelma, diffiċli tmur kontra l-kurrent. Allura hawnhekk tidħol il-Verġin Marija imħarsin minna bla biża' niġġieldu l-ġlieda tal-fidi. It-tielet talba iżommu sħiħ fit-talim tal-Apostli. Il-Verġin Marija li kienet flimkien mal-Apostli tistenna l-miġja tal-Ispirtu Santu kienu qalb waħda tistenna l-miġja ta' Ruħ il-Qudus billi tossi l-kelma. Aħna eżis għandna bżonn illi nagħtu widen qednija darba l-oħra mhux biex tisma' ma tagħti widen, jiġifieri tara eżattament il-mulejx qed jgħid għall-ħajja tiegħek illum. Allura nkunu kapaċi wkoll illi permezz tal-qawwa t'Alla ngħaddu mit-tempesti ta' din il-ħajja. L-insara għax iħobbu lill-mulej u għax iridu jgħixu fil-kelma t'Alla ma jfissirx li mhux se jkollhom inkwiet u tiġrib kif għandhom il-bnedmin kollha tad-dinja. Ngħaddu mill-mument tal-inkwiet, ngħaddu mill-mument tal-mart, ngħaddu mill-mument ta' ejra, ta' gburija, ta' ġlied. Imma jekk aħna nkunu marbutin mal-Verġin Marija u nżommuha bħala mudell ta' ħajjitna, ejtenna biex anke dawk il-mumenti ta' tempesti fil-ħajja spiritwali nkunu kapaċi ngħaddu minnhom bwiċċ il-ġejt. L-aħħar ħaġa lil Marija nitolbuha biex twassalna ferħana fil-belt tas-sema. Aħna qegħdin fi vjaġġ. Aħna lek niġu hawnhekk f'dan il-pellegrina qegħdin fi vjaġġ. Aħna mixjejn u l-vjaġġ jeqsar mhux jitwal. Il-vjaġġ jibda jeqsar minn dakinhar li niftħu għajnejna għal din id-dinja. Għajpalina jekk ma nindunawx illi il-possibiltajiet u l-opportunitajiet fil-ħajja tagħna, speċjalment fil-ħajja spiritwali, mhux jiżdiedu, jonqsu. Kma nieħdux l-opportunitajiet tal-lum biex nitolbu ftit iktar, biex nagħmlu ftit karità iktar, biex nieqfu nikkontemplaw leġubijiet kbar illi jagħmel il-mulej magħna. Inkunu qegħdin nitilfu opportunitajiet kbar illi ma nistgħux imbagħad nerġgħu insibuhom meta jintemm iż-żmien tagħna fuq din l-art. Allura il-Verġin Marija għajnuna tal-insara tenna wkoll biex tfakkarna li pajjiżna mhuwiex hawn. U kull meta aħna nippjanaw u nagħmlu affarijiet daqs li kieku aħna hawn għal dejjem, il-Madonna terġa' tiftinna għajnejna u tpoġġina mill-ġdejt fl-erf u fil-konoxxenza li pajjiżna u s-sema. Ejjem nitolbu lill-Verġin Marija għajnuna tal-insar biex tfakkarna f'dan it-talim sabiħ, biex tfakkarna li hi omna illi satenna fil-ġlieda li għandna fil-kombattiment tal-fidi biex tenna biex bħala nkunu nies attenti għall-kelma ta' Alla, biex ngħaddu bla biża' mit-tempesti tal-ħajja u biex kontinwament tfakkarna illi pajjiżna u s-sema ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew eżiż devoti tal-Madonna, nippreżentawla t-talbiet. Ejjew nagħmlu din it-talba, dan ħsieb li għamilna nagħmluh talba għalina, tina l-grazzja mulej, illi fil-moment itqal ta' ħajjitna niftakru li għandna li tindukrana tħarisna u tipproteġina. Nitolbu tina l-grazzja mulej, illi bħal ommok l-għażiża aħna nkunu dixxipli perfetti tiegħek billi nisemgħu il-kelma u nħalluha tagħmel frott fina. Nitolbu tina l-grazzja mulej biex permezz tal-Verġin Marija waqt il-momenti tal-kumbattiment spiritwali inħossu il-preżenza tagħha ħalli jimdawlin bil-grazzja tal-Ispirtu nagħmlu l-aħjar għażliet għall-glorja t'Alla u għall-ġejt tal-irwieħ. Nitolbu tina l-grazzja mulej illi niftakru kontinwament li pajjiżna u s-sema u naħdmu għal dan il-post u t-teżori tagħna naħżnuhom f'dan il-post. Nitolbu ħarsitna fuq il-Verġin Marija nippreżentawla il-morda kollha tagħna. Kulħadd għandu persuni eżis li jkun jitlob għalihom, nitolbu wkoll għalikom, speċjalment dawk li għaddejjin mill-mart jew mit-testijiet mediċi jew mill-ħsibijiet tqal biex niksbu mingħand il-Verġin Marija il-qawwa u l-faraġġ illi tagħti
biex fl-ebda moment ma nħossuna waħedna u fl-ebda moment ma naqtaw qalbna. Nippreżentawla wkoll il-familji tagħna, speċjalment dawk li għaddejjin mit-tiġrejb, l-tfal ċkejknin tagħna li ħafna drabi isofru huma wkoll minħabba t-tiġrejb tal-ġenituri tagħhom. Illum ukoll festa ta' Sant'Anna u San Ġwakkin nippreżentaw lin-nanniet tagħna. In-nanniet jagħmlu missjoni speċjali man-neputijiet tagħhom, nippreżentawhom ħalli il-mulejjiet jom iktar qawwa ħalli jarfu jkunu xhieda tal-imħabba. Għandhom teżor qawwi qal il-Papa Franġisku illi huma lesti li jaqsmuh ma' dawk li huma jħobbu u jgħozzu fil-qalb tagħhom. Ejjew nippreżentawla lill-Verġni Marija dawn it-talbiet flimkien ma' talbiet personali tagħna. Flimkien Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missieri li jista' kollox. Ilqa' mulej dawn l-offerti li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u għatina sehem fil-barka li intwiet lill-Abramu li nislu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħaj bi Kristu Sidna. Għaliex inti għamilt il-Verġini bla teba Marija Omm ibnek, Omm u għajnuna tal-poplu Nisrani, biex imħarsin minna l-insara bla biża jiġġieldu l-ġlieda tal-fidi, iżommu sħiħ fit-talim tal-Apostli u jgħaddu bla biża mit-tempesti ta' din id-dinja sa ma jaslu ferħana fil-belt tas-sema. Għalhekk minn issa u għal dejjem mal-tajja kollha tal-anġli bid-devozzjoni kollha tagħna ntennulek innu aħna u ngħidulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewiet, birek minn ġej fisem il-mulej. Qaddis tassew, int mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħalħob srad il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' din il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet
għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajra xoġbok tilqana għaw qudiemek biex naqdu. Miċ-ċokkon tagħna nitolbu lej l-Ispirtu u s-Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin noffru dil-qudiesa l-irwieħ tal-familja Costigan, Mikej u Mifsud li jogħġbok issa jħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha fosthom Sant'Anna u San Ġwakkejn illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu u s-Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnat, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, ħafrinna dunubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denib. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, x'inkunu ħielsa dejjem mid-dunub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew, nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi mulej Ġesu Kristu. Ninfiret minnek. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Nitolbu. O Alla inti rid li jibnek il-waħdini jitwielet mill-bnedmin biex misteru tal-għaġeb il-bnedmin jieħdu tweli ġdid minnek. Fit-tjieba tiegħek ħares lil dawk li inti titma bil-ħobs tal-ulied u għaddishom bl-ispirtu tal-adozzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Tleta Avamarijiet il-Madonna l-bżonnijiet tal-familji kollha tagħna, speċjalment il-familji żgħażagħ. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imberka ant fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka ant fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka ant fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, itlob għalina.